Fl-2015 il-membri tan-Nazzjonijiet Uniti adottaw l-Aġenda 2030 dwar l-iżvilupp sostenibbli imniedi minn din l-organizzazzjoni. Din l-aġenda telenka 17 il-mira dwar żvilupp sostenibbli li l-pajjiżi għandhom jilħqu. Fil-Palazz ta' San Antonio il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, il-KNZ, ippreżenta policy paper dwar l-iżvilupp sostenibbli f'pajjiżna u li jinkludi rakkomandazzjonijiet taż-żgħażagħ fid-diversi oqsma. Dan id-dokument li beda jiġi żviluppat sena u nofsilu u r-riżultat ta' workshops li saru mill-KNZ u li fihom kienu involuti żgħażagħ minn setturi diversi. Id-dokument jitratta l-oqsma differenti tal-iżvilupp sostenibbli minn barra dawk li normalment nitkellmu dwarhom fosthom il-faqar f'Malta, l-edukazzjoni u t-tibdil fil-klima. Fid-dokument hemm ukoll appell għal aktar inizjattivi li jgħinu liċ-ċiklisti u li jippromovu l-mixi bħala mezzi alternattivi ta' trasport, kif ukoll rakkomandazzjonijiet dwar il-ġbir tal-ilma tax-xita u inizjattivi ambjentali oħra. Il-KNZ spjega kif dan il-dokument u bbażat fuq studji xjentifiċi u jinkludi ir-rakkomandazzjonijiet fid-diversi oqsma msemmija. Spjega wkoll kif il-kwalità tal-ħajja tal-bniedem ibbażata fuq diversi fatturi imsemmija u li permezz tal-policy paper ingħatat vuċi liż-żgħażagħ għal ħarsien ta' dak li se jkun l-ambjent tal-futur tagħhom. Sa dan it-tant ftit tal-jimilu riżulta li Malta tilfet 8 postijiet fil-klassifika tal-miri għall-iżvilupp sostenibbli kif elenkati min-Nazzjonijiet Uniti.